Tejon Camilleri ilu jipprattika l-isport tal-boxing għal dawn l-aħħar 10 snin u jitħarreġ darbtejn kuljum. Jibda l-ġurnata bl-eżerċizzi kardiovaskulari u wara nofsinhar jerġa' jmur il-ġim sabiex jipprattika dan l-isport. Iltqajna miegħu waqt li għaddej bl-aħħar preparamenti sabiex ix-xahar id-dieħel imur jikkompeti fil-Portugal. Kelli opponent tajjeb u issa ħajkolli opponent aktar diffiċli għal din il-ġlieda. Issa nesprimu l-nerbħu il-fajt bħalma minna u ikonna aktar fajs tajbin fil-qoddim. Tejon beda jitħajjar jibda jipprattika l-isport tal-boxing meta kellu 14-il sena, sforz l-ammirazzjoni li kellu lejn Mike Tyson. Id-dedikazzjoni tiegħu tidher fiċ-ċar u qed waslu għar-riżultati. Fil-fatt f'April huwa rebaħ ġlieda fil-Portugal. L-għaniet tiegħu huma li s-sena d-dieħla nagħmel madwar 5 ġliediet oħra fis-sena, nibqa' ntella r-rekord tiegħi kif qed nagħmel, nibqa' niġġieled, nibqa' nirbaħ, nirrappreżenta l-Malta, barra minn Malta u dejjem imur għall-aħjar. U l-qudiem huwa li ikolli ċans nirġielet għat-titlu tal-Ewropa biex bekk nibqa' nirbaħ u nsir dejjem aħjar. Il-pjanijiet ta' Tejon Camilleri għas-sena li ġejja u fil-fatt li jġielet 3 darbiet fil-Portugal u darbtejn f'Malta. Barra minn hekk u jaspira lil quddiem jirbaħ it-titlu prestiġjuż tal-European Boxing Union.